L-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar li tagħmel parti mill-Kulleġġ Marija Reġina għaddejja bi proġett flimkien ma' diversi skejjel Ewropej, proġett li bih l-istudenti qed iħaddmu iżjed ir-robotika. Dan il-proġett bl-isem ta' RoboPaces huwa parti mill-programm Erasmus Plus u li jinkludi ħuta robotika. Dan il-programm ilu għaddej għal dawn l-aħħar sentej u l-istudenti ħadmu fuq dan il-proġett ambizzjuż flimkien mal-allima tagħhom. Il-prinċipal tal-Kulleġġ Marija Reġina, Patrick De Celis, qal li din l-esperjenza se tgħin lill-istudenti. Fejn l-istudenti qed jitgħallmu fuq it-teknoloġija, qed joħolqu huma stess, qed jagħmlu coding fil-klassi, għandhom syllabus sħiħ, għandhom ċoe kurrikulu sħiħ fuq l-istess suġġett fejn huma jitgħallmu fuq il-ħut, jitgħallmu fuq it-teknoloġija, fuq ir-robotika. L-allima jiltaqgħu ma' allima oħra minn diversi pajjiżi, l-istudenti jidħlu fid-dettall li morru d-dar jagħmlu r-riċerka tagħhom. Il-prinċipal tal-kulleġġ spjega kif din l-esperjenza se tgħin fl-edukazzjoni tal-istudenti. U b'dan il-mod nimmiraw iktar lejn edukazzjoni iktar holistika fejn l-istudent nagħlmuh diversi affarijiet multidixxiplinarji u b'tali mod illi naqdu s-suġġetti kollha f'daqqa l-STEM fiha, it-teknoloġija, l-inġinerija, eċetera, eċetera. Proġett verament sabiħ u nawgura illi jiġi finalizzat għal ġid tal-istudenti u tal-allima tagħna.